It-tul ta' 300 metru mill-flyover tal-Marsa fil-parti li taqqat lil Garibaldi ma' Aldo Moro se jkollu jinqalaw jingħata tarmak mill-ġdid minħabba inċident li seħħ il-ġimgħa filgħodu fejn inxterdu madwar 200 litru ta' żejt tal-ikel. Fil-fatt fis-sigħat li ġejjin għal ħabta ta' satejn ta' filgħodu mistennija jibdew ix-xogħlijiet ta' tneħħija tal-asfalt u loti tal-asfalt il-ġdid. It-triq se tkun magħluqa għaliex fil-frattemp mhix sigura u l-ħsieb huwa li l-korsija tinfetaħ mill-ġdid għat-traffiku is-sibt tard wara nofsinhar. Dawn id-dettalji ngħataw waqt konferenza li saret biex il-medja taġġorna lill-pubbliku dwar dan l-inċident. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon spjega kif l-inċident seħħ għal ħabta tal-10 ta' filgħodu meta trakk li ġor il-merkanzija fit-toroq waqqa madwar 200 litru ta' żejt li nxteret fit-toroq tal-madwar ta' triq Garibaldi fil-parti tan-nofs tal-flyover. Spjega li peress li dan il-likwidu jimxi għadda ġol Stonewater System u sistemi oħrajn u nxteret fil-parti ta' taħt ukoll. Dan ix-xogħlijiet se jinkludu tqejjid ta' asfalt speċjali li f'Malta ġie introdott speċifikament fil-proġett tal-Marsa. Dan huwa stone mastic asfalt li għandu karatteristiċi b'saħħithom biex jintuża f'arterji prinċipali u jagħti performance aħjar għal juża. Transport Malta ġiet infurmata b'dan l-inċident għal ħabta tal-11 ta' filgħodu u mill-ewwel qed jieħdu l-azzjonijiet meħtieġa biex ikun hemm il-preżenza tal-uffiċjali tas-sigurtà biex jassistu fit-toroq u jiddiriġu sribet tat-traffiku li kkawża dan l-inċident. Ġie spjegat ukoll li se jsir assessjar tas-sitwazzjoni fuq is-sit biex tingħata stampa aktar ċara tal-problemi li hemm u tingħata priorità lit-toroq. Se ssir ukoll ħidma bejn l-entitajiet konċernati biex jinħoloq pjan u l-pubbliku jiġi avżat rispettivament bit-toroq li jistgħu jintużaw sakemm terġa' tinfetaħ it-triq. Transport Malta se tkun qed tikkomunika l-aħjar mod kif in-nies jevitaw dik iż-żona għax issa ovvjament se jkun hemm bottlenecks billi partit minnha se tkun magħluqa. Jien nitlob lis-sewwieqa li jgħaddu miż-żona billi se jkun hemm parti magħluqa mħabba xogħlijiet li dejjem isuqu b'kawtela u b'attenzjoni partikolari. Il-kapijiet eżekuttivi ta' Infrastructure Malta u Transport Malta irringrazzjaw lill-entitajiet kollha li assistew f'din l-operazzjoni, fosthom anki l-Pulizija u l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili.